Fis-sala tal-Kunsill Lokali tal-Fgura saret l-ewwel laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika dwar l-eutanasja volontarja assistita. Fija ħadu sehem diversi persuni minn oqsma differenti tal-ħajja. Il-koll qalu tagħhom dwar dak li qed jiġi propost. L-opinjonijiet kienu varji. Min wera l-fema li d-dokument għandu jkun aktar miftuħ, min esprima ruħu kontra u oħrajn li ġarbu t-telfa bit-tbatija ta' qraba tagħhom isejħu lill-eutanasja volontarja assistita bħala għażla personali li torbot mad-dinjità tal-bniedem u li m'għandha tkun imċaħda qatt. Fil-laqgħa intervjenew fost l-oħrajn l-infermier Ġesmont Mikallef u t-tabib Mario Piovella. Fejn l-ebda morfina mu qed taqdem, l-ebda mediċina mu qed taħdem, l-ebda intervent mu ħajaħdem u m'hemm xejn iktar x'tagħmel l-eutanasja volontarja qiegħda hemmhekk ħalli għall-inqas dak il-pazjent ma jmurx imut b'mod dinjituż fuq għażla tiegħu stess li jagħti. Aħna li rridu niffukaw huwa fuq il-pazjent. X'inhu l-bżonn ta' dak il-pazjent illi qed imut mewta nistgħu nużaw mewta ndannata. Fil-kuntest ta' l-ebda mediċina mu qed isserraħ lil dak il-pazjent. Ħafna nies għaddew minn esperjenzi kollha huma stess bl-eżis tagħhom u nikkumpatihom hemm sitwazzjonijiet fejn kultant inkunu aħna stess nġibu lill-pazjenti f'sitwazzjonijiet ta' tbatija għaliex nippruvaw nitawlulhom il-ħajja. Meta dan ma jkunx indikat, meta nafu li ġifieri li dawn mhumiex għalmana tagħmel x'tagħmel. U l-biċċa xogħol l-oħra li tinkwetani li naqas ħafna s-sapport fost il-familji u fil-komunità. U anke mħabba l-istil ta' ħajja li qed ngħixu ma naġlux ħafna x'isir, ma naġlux. Il-laqgħa kienet indirizzata mis-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg. Isaħqet li l-kura paljattiva tibqa' dejjem l-ewwel għażla u nnotat fost l-oħrajn li d-dokument jagħmilha ċara li l-anzjanità, id-diżabilità u kundizzjonijiet ta' saħħa mentali ma jistgħu qatt ikunu raġunijiet biex persuna titlob l-eutanasja volontarja assistita. Fil-proċess ta' konsultazzjoni daħlu aktar minn 140 sottomissjoni. Il-konsultazzjoni pubblika hija miftuħa sa 2 ta' Lulju. Il-pubbliku jista' jkompli tiegħu online jew fil-laqgħat li jmiss f'Għawdex u l-Mosta.